Għatħsib tal-li ċitta damma Maltija għanda toma etjeb, ċitkun taf kien fiħta dam bot polpa? L-istaġun tal-asir ta' tadam beda u Magro Brothers qed jistednukom sabiex iżżuruna. Ser jingħataw kol rigal ta' tifkira. Għal aktar dettalji ċempel fuq freephone 8007-5533. Moltatransfer.com ħabru servizz regolari f'diversi ħinijiet kuljum permezz ta' vetturi moderni bel-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u ċirkewwa u viċeversa. Ibbukkja l-vjaġġi online u ssibna dejjem pronti biex naqduk. Barron Holiday Homes are designed with distinctive features combined with all modern amenities, giving you full comfort in a superior yet rustic environment. A Barron Holiday Home is not just a house, it's a living experience. UDS, bibien ta' garaxis residenziali u industriali ta' kwalità, bażla vasta ta' disinni u kuluri e disinjati għal bżonnijiet tal-klient. Servizz eccellenti ta' after sales ipoġġi l-UDS fuq qudiemnet flap and over garage doors. Ġurnata tajba tiddependi mill-lejl ta' qabilha. Immitra salus fassal biex joħloq sitwazzjoni ta' mistrieħ totali tal-ġisem u tal-moħħ waqt l-irqad. Dan permezz ta' materjal u metodi ġodda. Skopri terapija Salus. Scegli Salus Bed, i materassi della salute. Jienu tal-mer ġabdejn għanduru ta' fux. Mel imlew bil-prodotti mer. U tinsewx il-provista sugu? Mer. Garanzija ta' kwalità. Ristoranti Arcella fuq ir-rieħ tal-menqa f'Marsal Forn. Ristorant li jispeċjalizza fi platti ta' ħut fresk u bnin, servut f'atmosfera familjari, unika u ta' seħer. Ristoranti Arcella Marsal Forn, ir-ristorant fejn l-ikel isir esperjenza. Tista' tgħidli my wine x'inhi? Hija għażla ta' nbejjed ta' produtturi differenti. Minn pajjiż wieħed? Mid-dinja kollha. Biex tixtri fixkun minn my wine. Trid tiżbarġew hekk jew? Prezzijiet varji, però dejjem garanzija ta' kwalità. Qed tikkonvinċini imma ma nafx ikkuxint jew l-inbit. Jien naħseb li tnej Xavier. L-għażla għandha tkun mis-selezzjoni tal-inbejjed My Wine. My Wine, the world's culture in a glass. Sejl għan JB Stores fuq ħwejjeġ għall-familja kollha, offerti ġodda kuljum fuq affarijiet tad-dar tiegħek. Ejja u franka l-flus, JB Stores, garanzija ta' kwalità. Miftuħin il-ġurnata kollha. Għawdex illum qed jiġu mwassalilkom minn Tree Hills Brand, Gozo Channel, Tamena Agri, FXB, Baron Group, Attard & Co, Upward Door Systems, Gozo Arts Furnishings Limited, Emirates, Eco Għawdex u Ta French Restaurant. Tistima tagħna llum qed inwasslulkom minn ġewwa wieħed miż-żewġ ċentri li l-Mcast għandu f'Għawdex. Ninsabu fil-bidu tas-sajf u jkun propju f'dan iż-żmien li studenti prospettivi japplikaw sabiex jinkitbu f'xi wieħed mill-korsijiet li l-Mcast qiegħed joffri għas-sena skolastika li jmiss. F'din l-edizzjoni speċjali sejri nisiru nafu iktar dwar l-operat tal-Mcast ġewwa Għawdex. Sejrin naraw kif opportunitajiet li toffri din l-istituzzjoni edukattiva qegħdin jiġu sfruttati b'mod pożittiv minn studenti żgħażagħ Għawdex. Fuq kollox, sejrin naraw kif l-Mcast joffri opportunitajiet differenti lil kull tip ta' student, kemm dawk li diġà għandhom ċertifikati ta' livell, kif ukoll lil dawk iż-żgħażagħ li temmew l-iskola sekondarja mingħajr ma kisbu s-suċċess meħtieġ.
Dwar lasa ta' korsijiet li qegħdin jiġu offruti miċ-ċentru ta' Għawdex, aħna tkellemna ma' Godwin Grech, id-direttur ta' dan iċ-ċentru. L-MCAS joffri toroq alternattivi għall-istudenti li jtemmu l-iskola obbligatorja tagħhom fit-taħriġ u l-edukazzjoni vokazzjonali. Fil-fatt fiż-żewġ ċentri tal-MCAS f'Għawdex noffru għażla wiesa ta' programmi. U l-għażla hija wiesa kemm f'dak li huma livelli kif ukoll f'dak li huma oqsma vokazzjonali. Tajjeb li nispjegaw it-terminoloġija tal-livelli. Aħna ngħidu li l-MCAS jaħseb għall-istudenti kollha fis-sens li noffru programmi li jaħsbu li huma adattati għal studenti bi kwalifiċi differenti. Hekk għandna il-Foundation Programs li huma fit-tieni level tal-qafas nazzjonali tal-kwalifiċi maħsuba għal dak l-istudenti li jtemmu il-Form 5 mingħajr ma jġibu O-levels just ikollhom l-School Leaving Certificate. Għandna wkoll programmi oħrajn li tidħol għalihom b'żewġ O-levels, programmi li tidħol għalihom b'4 O-levels u programmi anke li tidħol għalihom b'numru ta' A-levels u intermediates qed nirreferi għal Higher National Diplomas. Jiena nħobb inqabbel is-sistema il-framework tal-korsijiet tal-MCAS ma' sellum li student jiffittja fih skont il-qualifications li jkollu. Hemm studenti li jibdew tilgħin mill-iskaluna t'isfel, hemm studenti li jitilgħu mit-tieni jew li jidħlu mit-tieni jew mit-tielet skaluna, hemm studenti li jitilgħu mir-raba' skaluna. Dejjem jiddependi skont il-qualifications li jkollu l-student partikolari. Hemm ukoll firxa wiesa kif diġa għadt f'dak li huma disċiplini vokazzjonali oqsma vokazzjonali. Fil-fatt aħna fiċ-ċentru tax-xara nofru korsijiet relatati ma' business and commerce kif ukoll dawk relatati mal-informatika, courses tal-IT. Min-naħa l-oħra fil-ċentru tax-Xewkija nofru korsijiet marbuta ma' inġinerija, elettrika, mekkanika, binu kostruzzjoni u anke korsijiet marbuta ma' servizzi tal-komunità, b'mod partikolari korsijiet ta' health and social care. U anke mis-sena akademika l-ġdida 2010-2011 se nkunu qegħdin nespandu ferja ġdida li s'issa qatt mofrina taħriġ fuqha f'Għawdex qed nirreferi għall-korsijiet tal-hairdressing fejn għall-ewwel darba se nkunu qegħdin noffru il-kors fil-level ta' foundation fil-hairdressing bil-ħsieb li s-sena eventualment ta' wara nibqgħu tilgħin għal-livell ta' wara li jwassal għal certification at City and Guilds level. L-MCAS jilqa' fiħdanu kemm studenti li jkunu temmew b'suċċess il-korsijiet sekondarji u post-sekondarji, kif ukoll studenti żgħażagħ li ma jkunux irnexxielhom jiksbu ċertifikati fi tmiem il-kors sekondarju. Dawn ukoll hemm post utli għalihom fid-dinja tax-xogħol u fl-MCAS jiġu offruti din l-opportunità. Dan fil-waqt li l-studenti b'ambizzjoni ta' karriera jkunu jistgħu jiġu jseglu korsijiet li jwasslu anke għall-baċellerat. Meta qegħdin nitkellmu fuq l-istruttura tal-korsijiet tal-MCAS, tajjeb wieħed jifhem sewwa xi tfisser u japprezza s-sabieħ u il-valur tagħha. Dana il-korsijiet li jibdew mill-level t'isfel tal-Foundation qegħdin literalment joffru a second chance il dawk l-istudenti li ma tantx ikunu għamlu suċċess fil-fażi sekondarja tal-edukazzjoni tagħhom. Biex ngħidlek jiksbu dik l-employability li tant għandna bżonna fid-dinja li qegħdin ngħixu llum. Ħajkollhom opportunità dawn l-istudenti jibqgħu tilgħin it-taraġġ tal-korsijiet tal-MCAS anke sa degree level. Ta' min infakkar li minn din is-sena akademika li waslet biex tispiċċa, il-kulleġġ beda anke joffri programmi fil-livell ta' degree. Degrees f'oqsma diversi li għandhom l-istess parity of esteem ta' degrees li joħorġu mill-Università ta' Malta.